Il-Kummissjoni Żgħażagħ Bastjanieżi se torganizza l-Qormi Summer Music Festival fil-ġnien Armier madwar il-Knisja ta' San Bastjan bejn il-ħamis 28 ta' Ġunju u l-ħadd l-ewwel ta' Lulju. Is-sajf diħel ġmielu, iżda minn barra skana u temperaturi għoljin li jaħkmu pajjiżna, f'dan l-istaġun jiġu organizzati diversi musicals u festivals madwar Malta u Għawdex. Fil-fatt bħall-Qormi se jittella l-Qormi Summer Music Festival. Li attività mistennija kemm iż-żgħażagħ kif ukoll minn bosta familji. Fost l-attivitajiet wieħed isemmi l-parteċipazzjoni tal-kas ta' Deja Vu, mużika ta' 80-ijiet, mużika bis-sem tal-kantanti Mary Rose Mallia u Jillian Attard, kif ukoll satira għall-familja kollha minn ġew Demicoli. Deja Vu kien wieħed mill-aktar programmi popolari ta' drama li xandar fuq Net Television fl-iskjeda tax-xitwa. Il-ħadd imbagħad se tintwera l-logħba tal-finali tal-Euro fuq Big Screen. Dan l-istazzjon tkellem ma' Jasper Zoppardi, il-viċi ċermen tal-Kummissjoni Żgħażagħ Bastjanieżi, u semma l-impenn u s-sagrifiċċju li jagħmlu żgħażagħ biex jittella dan l-avveniment. Ewwa impenn kbir minn numru kbir ta' żgħażagħ li ta' kull sena jeħtlu għal din l-attività parti ovvjament mill-Kumitat tal-Kummissjoni Żgħażagħ Bastjanieżi kull sena jkunu parti minn dan l-attività fejn jidħol armar kif ukoll organizzazzjoni sabiex fl-aħħar mill-aħħar l-attivitajiet kollha li hemm preparati għal dan il-weekend ikunu suċċess. Din l-attività qed tittella bil-kooperazzjoni tal-Kunsill Lokali ta' ħall-Qormi. Karl Camilleri, chairman tal-KZB, għalilna li l-Qormi Summer Music Festival ħol oħra minn katina ta' attivitajiet li l-Kummissjoni Żgħażagħ Bastjanieżi qiegħda tagħmel briss il-Festa ta' San Sebastian li se tiġi ċċelebrata ftit ta' żmien ieħor fil-Belt Pinto. Il-ġimgħa d-dieħla kummissjoni fija wkoll għandha tħaddan il-kisla biex ngħidlek il-partitarji x'kejknin. L-qoddim ukoll qed ikunu l-partitarji futuri ta' din il-festa fejn ukoll anke norganizzaw parti għal dawn it-tfal fejhom vosta divertiment ta' tfal bħal magician u clowns u hekk sabiex ikoll ħeġġa l-entużjażmu ta' tfal għal festa. Il-ħadd filgħodu se jsir ukoll tberik ta' żwiemel u l-annimali domestiċi. Din l-attività se ssir fit 8:30 ta' filgħodu. Ġerom Karwana Ċilja għal Net News minn ġnien Armier fħall-Qormi.